Grazzi tal-li naqattu magħna għal din it-taħdita qasira dwar Leħen il-Malti, ir-rivista tal-Għaqda tal-Malti tal-Università. Din is-sena l-Għaqda tal-Malti tagħlaq 90 sena imwaqfa u r-rivista se tkun qiegħda fl-40 edizzjoni tagħha. Aħna nixtiequ naqsmu magħkom ftit informazzjoni dwar l-istorja tal-Leħen il-Malti u wkoll ftit informazzjoni mill-esperjenza tagħna bħala edituri ġenerali ta' din ir-rivista f'perjodi pjuttost differenti għalkemm kollha wara is-sena 2000. Miegħi għandi lil Lian Lul u lil Joe Borch, it-tnejn marbutin mal-istorja tal-Leħen il-Malti, it-tnejn kienu edituri, barra li huma tnejn għalliema, Lian hija kittieba tal-poeżija u tal-proża u Joe Borch huwa segretarju tal-Akkademja tal-Malti. Se nibda minn Joe. Grazzi Joe tal-li qiegħed magħna. Grazzi wkoll lilek, Mura Mario, tal-opportunità. Se nibda b'mistoqsija daqsxejn storika. Għalfejn l-Għaqda tal-Malti għal 90 sena iżda il-Leħen din ir-rivista qiegħda fl-40 edizzjoni tagħha. Mela, biċċa din. Fl-1931 twaqfet l-Għaqda u l-Leħen Malti ma damx beda joħroġ. L-edituri kienu Rożar Briffa u Giuseppe Bonnici. Eventualment, sal-1958, da baqa' għaddej bl-istess numru. Jidirli sal-numru 287. U kien annwali wkoll, kien joħroġ. Kien joħroġ ta' spiss, mhux bħallum, ġifieri, kien joħroġ, però irqaq. Kien ikun vera rivista aktar mill-iktieb. Kien ikun irqaq u joħroġ 4 darbit fis-sena jew iktar, skont il-każ. Il-meravilja li anke fis-snin tal-gwerra baqa' joħroġ minkejja l-iskarsezza tal-karta u diffikultajiet xorta baqa' joħroġ. Imbagħad għal xi raġuni eżattament ma nafux x'inhi forsi amministrattiva, fl-1960 in-numru reġa' beda mill-bidu. U mill-1960 sa dis-sena għaddew appuntu 40 sena u għalhekk qed timmarkaw l-40 edizzjoni. Ma fil-verità meta tot in-numri kollha jiġu xi 327. Għax qabel kien joħroġ iktar minn darba fis-sena. Is-sabiħa din imma u di sabiħa ħafna l-numri, il-numru tas-sena indikat bin-numri Latini, bil-Latin, dak baqa' konsistenti. U suppost dis-sena tiġi XC. Ġifieri dis-sena se tkun id-design. Id-design tiġi, id-design sena tiegħu, imma n-numru għal xi raġuni kif għedna fl-1960 beda mill-bidu, reġa' beda. Bħala numru ġifieri, għal xi raġuni amministrattiva forsi ma nafux eżatt. Kien hemm ukoll kwistjoni meta f'ċertu perjodu il-kelma Malti, jekk ma nistgħu żball, ma setgħetx tissemma fit-titli. Kellu wkoll xi ħaġa x'jaqsam dan? Kien hemm dik il-problema wkoll minħabba dik il-liġi, imma l-ikbar waqfa saret fis-snin 80. Kien hemm politika differenti, l-Fakultà tal-Arti żarmat, kien hemm riforma fl-Università. U minħabba li l-Fakultà tal-Arti żarmat, l-Leħen il-Malti wkoll waqaf. Għamel perjodu ta' 9 snin wieqaf, sakemm imbagħad fl-1989 bl-entużjażmu bil-ħeġġa tal-Professor Oliver Friġġieri reġa' qajjem lill-Għaqda tal-Malti darba bi President student, George Said, kien George Said l-ewwel President ġenerali, qabel dejjem kien ngħidwa kif Professor Akulina dam ħafna editur. Imma Professor Oliver Friġġieri ried li ikun hemm student President id-darba biex vera tkun għaqda studenteska kemm jista' jkun. L-ewwel proġett kien propjament il-Monument ta' Duncan li ħadilna ħafna enerġija u żmien. Però Leħen il-Malti m'għadhomniex maħriġnieh. Ġifieri fl-istess żminijiet. U bdejna noħorġuh mħallat bil-kitbiet imħaltin bħal qabel, qed tifhem? Ġifieri dik kienet waħda mill-raġuni għaliex twaqfet, kienet raġuni politika, utilitarja forsi, qed tifhem? Però mbagħad meta reġgħet twaqfet il-Fakultà tal-Arti u qed tifhem? Reġa' beda joħroġ. Semmejt il-kitbiet u jiena perswas li fir-riċerka li għamilt inti fuq l-istorja tal-Għaqda tal-Malti tal-Leħen, iltqajt ma' edizzjonijiet antiki, bħalma qed narawha qudiemna wkoll, ta' din ir-rivista. X'kienu l-ewwel għanijiet ta' din ir-rivista u inti mill-esperjenza tiegħek bħala editur tagħha, kif tħoss li nbidlu u x'żammet l-istess? Fil-bidu kien hemm artikli fuq kollox.
Anki artiklu fuq it-trab kien hemm. Studji studji ġifieri minn fejn u da. Ġifieri kien eklettiku ħafna l-leħen Malti, kien l-importanti li ara nistgħu nikkomunikaw bil-Malti. Ma ninsewx li l-Laqda tal-Malti kienet biex ngħiduha il-bennina għall-eventwalment id-Dipartiment tal-Malti. Ġifieri Daru Żarbriffa u Giuseppe Bonici ġejjin mid-dinja tal-mediċina, żewġ tobba daw. U ħossu l-bżonn li iwaqfu din l-għaqda biex ikun hemm preżenza tal-Malti anki mill-lat ta' akademiku. Ġifieri mhux qed ngħidu li kien hemm studji sajdon pereżempju jaqbadlek ma' xi kelma u jagħmellek artiklu fuqha. Ġifieri mbagħad ovvjament il-poeżiji, il-proża, temi żammit, mal-ewwel kien hemm l-aqwa kittieba fil-leħen il-Malti, mal-ewwel inġabru tajb li ngħidu li mill-ewwel kumitat tal-qadda tal-Malti. Għandek żewġ presidenti ta' Malta, għandek il-Serent Nemamo u l-Anton Bodiġiġ. Ġifieri minn hemm iż-żerrija għax kien hemm. Eventwalment Giuseppe Kulina jissieħeb ukoll, jagħti kontributi wkoll u jintbagħat jistudja Londra biex jikseb il-grad ta' PhD bil-pattu kondizzjoni li jekk iġib il-PhD titwaqaf il-Katedra tal-Malti. Ġifieri l-Laqda tal-Malti kienet qiegħda twitti triq għad-Dipartiment tal-Malti prattikament, u daw tajjeb ngħiduhom dawn l-affarijiet. L-importanti anke bil-kitba ġifieri biex nsemmu l-kitba, il-preżenza tal-kitba stampata bil-Malti li dak iż-żmien kienet xi ħaġa forsi għall-università xi ħaġa ma tgħidix. Ma rridu nsemmu lil Mikel Anton Vassalli li ħafna snin qabel diġà kien tefa' żerrija, ma ovvjament kien hemm storju oħra hemmhekk għandek Vassalli dejjem isu bħala l-patriot sfortunat. L-affarijiet ġew loħżina. Imma ġifieri diġà kien hemm xewqa u ġvera li jkollok il-Malti jiġi studjat xjentifikament. Naturalment, u bat ma għaddew is-snin u llum bid-Dipartiment tal-Malti b'saħħtu bil-istudenti bir-riċerka, il-leħen il-Malti qed jiffoka l-aktar fuq proza letterarja, kritika letterarja, ġifieri llum mhux se ssib ċertu artikli u qas naħseb jiġu aċċettati mill-bord editorjali ċerti artikli li kienu jiġu stampati dari, qed tifhem ġifieri llum jiffoka aktar fuq id-dinja letterarja, l-kritika, l-lingwistika naturalment. Skont l-istudent li jkun qed jirriċerka u dik ħaġa sabiħa li l-istudent ukoll jippubblika parti jew xi taqsima minn dak li qed jirriċerka. Ħalli dak li jkun jieħu idea wkoll ta' x'inhu għaddej fil-Malti. Rridu ngħidu wkoll li l-Malti beda mill-Malti fl-1926, tgħidli kif. Briffa kien ħabib kbir ta' Franġisk Xavier Caruana. Il-Malti qed ngħidu il-Malti tal-Akkademja tal-Akkademja. Li beda l-Akkademja twaqfet fl-1920 u l-Malti beda joħroġ 5 snin wara. 1925 il-Malti. Sadattant imma Rożar Briffa kif qed ngħidu kien ħabib kbir ta' Franġisk Xavier Caruana. U dan għallu triċ għallu toħorġu ħarġa, dak kien joħorġu 4 fis-sena. Għaltu tix waħda minnhom niddedikaw lill-istudenti tal-università. U Rożar Briffa ovvjament kellu ħbib tiegħu u dan ġabar il-kitbiet u ppubblikaw numru. Imma din biċċa f'dan il-mbierek ta' numru edizzjoni speċjali tal-1926 poġġew l-arma tal-università. U jisu qabdet minn hemm. Imma mbagħad kellhom jgħaddu ġifieri iktar snin sakemm ħareġ il-leħen fl-1931. Imma kien hemm dik l-opportunità. U qalulhom komplu, ħeġġewhom biex ikomplu. Minn hemm bdiet ta'. Xtaqt nieħu spunt minn dan li qed tgħid Joe. L-Laqda tal-Malti u ħannistaqsi ftit lilek li l-Laqda tal-Malti hija laqda studenteska. Inti bħala editriċi fl-2017 u x'hekk jidhirli. Kemm taħseb li l-parteċipazzjoni tal-istudenti għadha daqshekk b'saħħitha? Qed naraw li l-leħen kien opportunità l-istudenti skont dak li qed jgħidilna ġew. Kemm taħseb li llum il-ġurnata għadha b'saħħitha dik il-parteċipazzjoni? Qed nieħu gost anke biex norbot ma' dak il qal ġew, hekk il-leħen il-Malti huwa spazju fil-fatt li anki ngħid fi żmieni dejjem konna neżiġu fuq għal kulħadd biex ngħidu hekk, ma trix tkun tal-Malti. Ġifieri iva llum ir-riċerka u l-xogħlijiet li joħorġu ma marbutin mal-Malti, ma kemm hu sabiħ li anke fi
fi żminijiet oħrajn kien hemm xogħlijiet bil-Malti ma mhux neċessarjament fuq il-Malti. Ekku. U dak jagħmlu spazju speċjali ħafna fil-fatt. Fuq il-parteċipazzjoni tal-istudenti, fil-fatt ħanejt ukoll mela fi żmieni. Nagħmilha tinstema li ilha Mijiet ta' snin. Fil-fatt kont diġà bdejt iħossni ftit forsi kbar ħanejtek mill-istudenti ta' dak iż-żmien għax kont diġà qed nagħllem, mbagħad okej kont qed nistudja l-master. L-istess jiena, eżatt. Imma ngħid id-dritt id-distak tibda tħossu xi ftit. Hemm din l-enerġija friska żagħżugħa li hija njettata fl-leħen il-Malti u naħseb li hemm bżonn anke biex jitkompla. Illum il-ġurnata inħares anke lejn l-istudenti tiegħi, anke partikolarment tal-kulleġġ tas-sixth form. U nara li hemm enerġija kbira. Enerġija kbira għal-kidba, ġifieri s-sena li għaddiet minkejja l-isfortuni kollha li ġabet magħha. Skoprejt ħafna studenti li jiktbu u li jħobbu jitraduċu u li anke diġà pubblikaw fl-leħen il-Malti fil-fatt fil-rivista li għaddiet. U allura anke dawn l-istudenti li biex ngħidlek naqbduhom anke mis-sixth form imbagħad huma riżorsa umana kompensabbli meta jiġu hawnhekk. Ikolli ngħid li fl-edizzjoni tas-sena l-oħra fid-39 edizzjoni kien hemm kontribut studentesk qawwi ħafna ikkumparat ma' snin oħra, ġifieri, u jiena ħadd gost ħafna bih, ġifieri. Jgħin ħafna u jinkoraġġixxi ħafna lill-istudenti li jaraw il-kitba tagħhom istampata u pubblikata li jħossuhom u li jħossuhom taw kontribut u ma tiġi stampata qed tidher hemmhekk. U flimkien anke Importanti. ma' ta' awturi stabbiliti. Dak u l-kuraġġ. U studji ta' ċertu kalibru, għax kien hemm studji verament interessanti. Ekku, xi ħaġa oħra naħseb importanti li anke jiena nħoss li ħadd mill-laqda u mill-leħen il-Malti nibqa' grata umri kollu, mhux biss l-ispazju fejn ippubblika anke qabel ma kont fil-bord u editriċi kont ippubblikata fl-leħen il-Malti, imma anke laqda u leħen il-Malti tik ċertu ħiliet anke amministrattivi tista' tgħidu inti dawk il-ħiliet li tibqa' ġorrom miegħek. Ħammur passu għal mela, l-ewwel nett jekk jinħażel ix-xogħol mela qed tieħu gost, importanti. Jekk ma jinħażilx titgħallem taċċetta disfatta. Ġifieri u terġa' tipprova, mhux hekk. Ekku. Imma kif qed ngħidu wkoll imbagħad hemm il-livell ieħor naħseb amministrattiv. Għall-istudenti li jkunu fil-kumitat isservihom ħafna. Nitkellem mill-esperjenza u aħna wara kollox importanti għalina għax qed nitkellem sa bħala segretarju tal-Akkademja. Aħna m'għandniex hemm għaddejjem. Jiġri aħna nistennew kważi li daw l-istudenti li għaddew diġà jafu x'inhu kumitat, minuti, laqat, idejat li inti lest li ċedi ħsieb għal ieħor. Se jkunu lesti jinbidel għal kollox u jsir xi ħaġa oħra, imma li taħdem f'tim importanti ħafna u mill-att amministrattiv ukoll ġifieri hemm il-finanzi, flus, sponsors. Ġifieri dak għalina dak dik hija esperjenza. Alright, imprezzabbli dik għalina għax inti meta mbagħad insibuhom dawk kollha jrid daw l-istudenti nittamaw li insibuhom u jieħdu ħsieb lill-Akkademja wkoll. Eventwalment hemm ukoll il-Kunsill tal-Malti. Jiġifieri tarġa' ma mhix kien tkun bdejt. Tkun bdejt mill-Laqda tal-Malti, mbagħad l-Akkademja jekk trid u mhux bil-fost fid-dinja tal-Malti ġifieri. U jekk fi żmien il-gwerra kif semma ġew kellhom tant intoppi, illum tista' tikkonferma inti li hawn l-intoppi. Illum għandna ntoppi mod ieħor Kellna dawn is-sentejn tal-qaqsa kienu daqsxejn minħabba l-pandemija kien hemm intoppi, però adattajna. Semmejna kemm il-proċess tal-pubblikazzjoni, ċoe li wassal għall-pubblikazzjoni tajna ħiel tiegħu u anke l-metafora tat-tarġa għaliex il-proċess mill-sottomissjonijiet għall-evalwazzjonijiet għal-qari tal-provi huwa proċess twil, huwa proċess ta' madwar sena, it-tnejn aħna kollha nafu għaliex konna edituri, li jien jekk ikolli nistaqsik tirrifletti ftit fuq dan il-proċess u tagħżel parti li tassew ħallit impatt fuqek li ma tkun. Di waħda mill-mistoqsijiet diffiċli biex tagħmel punt wieħed u naħseb l-iktar kelma importanti hija proċess. Jekk forsi nista' nibda naqra minn qabel, forsi għal min ikun hemm barra ħanejtek
forsi għara ħanejt il-glorja tal-moment li għandek ismek bħala editur jew editriċi fil-ktieb li hija sabiħa, hija ta' onur, Ekku. kollox, imma ir-responsabilità li ġib magħha hija tremenda. U din irrealizzajta, ġifieri meta mbagħad dħalt jiena fiż-Żarbun, għax sakemm kont anke fil-board, sakemm kont membru tal-Aqda, tal-Kumitat, sakemm kont mbagħad membru tal-board. Taħdem u tirsisti u imma il-fatt li għandek id-deċiżjoni aħħarija wkoll fuq spallejk f'dan is-sens hija kbira ħafna biex ngħidu hekk. Ir-responsabilità tibda anke, issa kont qed inqalleb ftit hekk l-emails għal din it-taħdita, sibt email li kont batt il-professur Bernard Mikallef biex ngħidu speċjalment qed nissuġġerixxi anke għall-board. Anke dik hija responsabilità li qed tlaqqa n-nies forsi ma tafx kif ħajmorru flimkien, jridu jkunu anke minn oqsma forsi ftit differenti, dik ukoll hija responsabilità kbira, anke l-marki. U li kull sena jinbidel dan il-board, importanti li infakru li minn qed isegwina li il-board minn sena l-oħra jinbidel biex dejjem ikun hemm loqsma orrajt se jibqgħu bejn uħor l-istess għandek nies minn traduzzjoni, nies minn proża, poeżija, dis-sena ħajkonna wkoll pubblikaturi. Però hija responsabilità li inti dejjem trid tagħżel nies differenti li jagħtu kontribut f'dan il-proċess. Kompli għax waqaftek. Laqas xejn, kaxxa magħluqa, kif qed ngħidu ma tkunx taf eżatt dana. Il-marki huma responsabilità oħra, ġifieri x'hemm marka oħra. Fis-sens mbagħad dak huwa l-proċess iktar interjuri biex ngħidlek eżatt li titgħamel. L-għażla tal-kriterji. L-għażla tal-kriterji wkoll. Imma forsi minkejja li qed insemmu dawn l-affarijiet li kollha anke jeħtieġu peace u responsabilità, eċetera, anke fil-mument tas-setting. Niftakarni bil-qiegħda mas-setting, induru sal-inqas virgola biex ngħidu. Hemmhekk ukoll hemm responsabilità kbira li ma jaqbiżlek xejn. U xorta ssib xi ħaġa kultant imma. U l-qoxra meta inti tkun ħadd ħsieb ġewwa u vera ma jkollokx l-inqas żball. U mbagħad toħor joħroġlok żball fil-qoxra. Ngħid imma kif qabiżni dan? Il-qoxra hija vera kull meta jiġu quddiem il-kotba. Attenti għall-qoxra, għax l-ewwel ma tik online. Ekku, eżatt. Però naħseb l-isbaħ mument mbagħad xorta mhux wieħed nsemmilek. Tibżax. Imma naħseb meta jiġi f'idejn il-qarrejja kemm ta' min ikun ippubblikat li tara wiċċu jixel. U kemm anke tal-udjenza ġenerali, ġifieri il-membri tal-Aqda anke ħossuhom guburin, ġiġi li nara bionoti, dak li jkun jgħidlek jien membru tal-Aqda. Hemm dik xi ħaġa sabiħa li tirċievi anke xi ħaġa fiżika li tħoss li tagħmel il dak li jkun jappartieni għall-Aqda dik sabiħa ħafna. U naħseb però l-isbaħ ir-rigal tal-Leħen il-Malti jiena fuq kollox huwa l-legat. Il-fatt li snin wara issib min baqa jirreferi anke għal ċerti artikli li deru fil-Leħen għax isiru awtorità wkoll. Naħseb għalija dak huwa l-isbaħ ir-rigal. Kelma preċiża ħafna legat, huwa legat, huwa referenza għal min li ġej warajna u tislima għal taqabilna wkoll. Qed tifhem? Jien naqbel perfettament ma' kif semmejt li il-proċess kollu huwa importanti, ma tistax tgħid. Jiena wkoll l-ena tiegħi huwa li meta jkun lest tinfilsa fl-enveloppi ħanibatuh battikata, imma dak huwa l-iktar mument jiena nħoss ċertu entużjażmu li dan is-saraħa jasal għand il-membri tagħna tajnihom xi ħaġa. Ara, dan hu l-frott tax-xogħol tagħkom u tagħna tal-li afdajtulna il-kumitat fidejna u qed nwaslulkom il-pubblikazzjoni għax wara kollox kemm l-Aqda tal-Malti u kemm l-Akkademja, ġifieri l-qofol huma l-pubblikazzjonijiet. Nagħmlu ħafna affarijiet u attivitajiet u nafu serati, se fejstajna, għax tista' kollox online. Imma l-qofol qiegħed fil-pubblikazzjonijiet tagħna ktieb. Ikolli ngħid li s-sens ta' sodisfazzjon li ħassejt is-sena l-oħra, parti kbira minnu ġiet mill-fatt li kien hemm ħafna kontributuri li kienu hemm l-ewwel darba. Onestament, vera ħadd gost u kien hemm mument partikolari fejn fil-qari, fit-tnedija,
emozjonaw ruħom u dak il-ħin emozjonajt ruħi jiena, għax vera kienet esperjenza mill-isbaħ naħseb. Ekku. Biex ngħaddi għal xi ħaġa oħra, qudiemna qed naraw leħen il-Malti hawnhekk edizzjoni differenti u qed naraw li l-estetika tar-rivista nbidlet matul iż-żmien. Nistgħu niddiskutuha li inti kont parti mid-deċiżjoni biex jiġi aktar uniformi, id-dera tal-leħen, iktar. Mela. Ma nafx. Anki hawnhekk mort nirriċerka. Tajjeb. Mela, ara, jiena kont parti, ħana bluwek, kont membru tal-Kumitat tal-Aqda tal-Malti minn meta reġgħet bdiet l-interim fl-2013 u mbagħad sal-2017. Daw l-ewwel 3 snin fil-fatt, ġifieri fl-2013, 14 u 15 hemm xogħlijiet tiegħi, però ma kontx kont membru tal-kumitat imma mhux tal-bord tal-leħen. Però niftakar id-diskussjonijiet naturalment għax il-bord kien jikkonsulta mal-kumitat biex anke beda joħroġ b'dan il-lawn hekk ħadrani. Niftakar li f'moħħna dejjem kien hemm din l-idea li anke forsi mitbedu mill-aħmar ovvju. Tal-Malti. Dejjem aħmar. Konna qbilna li dan huwa kulur kif tajt. Neutrali? Neutrali. Eżatt, frisk fl-istess waqt, mhux forsi daqstant ovvju. Li serħek ukoll għax l-aħdar iserra? Ekku. Umbagħad kien fl-2016 illi fil-fatt konna kellimna lil-Zvezdan, Reli, ċeħe, u dak iż-żmien kont parti mill-board u s-sena ta' wara kont imbagħad l-editriċi. Biex irġajna bdejna, però zammejna ħanejdu hekk, ir-ruħ ġi semmejna numri latini, ir-ritratt jew pittura fil-qoxra, insomma, ġifieri. Ingħata biss il-konsistenza tibqa' hemmhekk. Ekku. Mingħajr ma tkun implikata żejjed. Ekku. L-unet anki l-qoxra baqgħet iżżomm din il-konsistenza u dik importanti ħafna f'rivista serja. Dik hija l-libsa tagħha. Issa mhux qed ngħidu ma tinbidel qatt. Tifhem tistgħu taraw hemmhekk hemm diversi, imma kien hemm żmien twil li kellu l-leħen Malti kellu dik il-kaxxa kwadra. Żmien twil ħafna bl-istess u anki l-istil tal-titlu. Tifhem? Jiġifieri naqbel miegħek hemm dik parti mir-ruħ tiegħu li ikun hemm il-konsistenza b'dawn l-irqaqat żgħar. Tifhem? U mbagħad ovvjament il-kontenut inbidel u inti tista' tgħid li ġewwa sar ktieb issa bħalma ġrana bil-Malti. Naqbel miegħek perfettament. Però wkoll kif bdejt qabel ġew għar-Romarja baqa' jżomm jiġifieri anke biex ngħidu hekk it-taqsima letterarja fis-sens ta' proża u poeżija, mbagħad it-taqsima tal-istudji, eżatt, u t-taqsima speċjali wkoll. Kont sa nsemmija fil-fatt. Dik ilha fil-leħen taqsima speċjali. Ejja ngħidu kien ikun hemm ħarġiet speċjali. Eżempju hemmhekk għal ta' Ninu Cremona nagħmlu mod. Imbagħad aħna fi żmienna fakkarna l-50 sena mill-mewt ta' Giuseppe Bonnici. Anke timbru konna għamilna postali niftakar. Ġifieri anke meta mewt ta' Rużar Briffa hemm ħarġiet speċjali żgur. Inti fehem illum hemm taqsima speċjali. Eżatt. Dik l-għażla tagħha hija nara ma nafx taqbilx miegħi li personali, tirrifletti daqsxejn anka l-editur. Jiena sena oħra pereżempju kont ikkuntattjajt studenta li kienet iddiskutiet in-normalizzazzjoni f'Rumanz ta' Oliver Frigieri. Ġifieri dak huwa suġġett li huwa qalbi ħafna, allura isni nara daqsxejn laqta personali fiha wkoll sabiħa. Fil-fatt fis-sena tiegħi ġibt il-ktieb biex niftakar eżatt kien jismu, kellna laboratorju tal-lingwi l-Malti, t-teknoloġija u l-mezzi soċjali kien kitbu l-professur Albert Gatt, għaliex fil-fatt kien inħobb il-letteratura wkoll. Studjajt il-lingwistika anke fir-riċerka tiegħi. U allura wkoll fil-fatt vera dik xi ħaġa sabiħa ħafna. Il-parti speċjali jista' il-cover story. Ekku, u fil-fatt jiena kont ukoll irbatt il-qoxra magħha, ġifieri hemm ċertu. Dik importanti tagħna li l-qoxra tirrifletti. Kif qed tgħid inti l-libsa tkun. Ejwa, tirrifletti tirrifletti kollox. Jiena se ngħaddi għall-aħħar mistoqsija li għandi għalikom. X'inhi l-viżjoni tagħkom għal din ir-rivista wara l-40 edizzjoni? Tistgħu f'idejkom. Ara, jiena ħsibt
fi 3 punti. L-ewwel nett kuntenta ħafna anke li issa ir-rivista qed tkun aċċessibbli online fl-OER tal-Università għaliex naħseb illi dak huwa daqskemm importanti anzi li jibqa' joħroġ il-ktieb fiżiku, ma naħseb il-pass li jmiss huwa semmejna l-legat anke li l-edizzjonijiet passati qegħdin hemmhekk u li anke jkun hemm referenza faċli ġifieri naħseb li tinżamm il-ħarġa online anke fid-depożitorju tal-Università hija importanti immens. U minn hawn nirringrazzjaw lil kull min involut f'dan il-proċess. U żewġ affarijiet hekk li ħsibt fihom anke forsi direzzjonijiet li jista' jieħu leħen il-Malti li waħda minnhom minn dejjem inkoraġġejni anke l-ispazju għal kitbiet kollaborattivi. Ħafna ġabi naħsbu fl-awturi forsi bħala dawk li jaħdmu waħedhom fl-istudju tagħhom magħluqin. Ġieli kellna kitbiet bejn żewġ riċerkaturi jew naf iktar riċerka fil-fatt milli proża u poeżija, ma inħeġġeġ ħafna anke l-ispirtu ta' kollaborazzjoni fejn jidħlu anke xogħlijiet letterarji u traduzzjonijiet għaliex naħseb li huwa pass fertili ħafna. U fuq kollox ukoll xi ħaġa li bdejt naħseb fiha, naturalment il-bord editorjali anke joffri il-kummenti tiegħu biex dak li jkun itejjeb xogħlu. Forsi l-qudiem ukoll tajjeb li jkun hemm spazju anke forsi meta nibdew niltaqgħu wiċċ imwiċċ biex anke x-xogħlijiet magħżula jkun hemm taħriġ pereżempju minn kittieba jew edituri jew anke pubblikaturi biex ix-xogħol verament anke jilħaq livell ieħor biex dak li jkun itejjeb iktar u iktar ix-xogħol tiegħu u jifhem anke ċertu forsi kummenti minn fejn ġejjin, eċetera, eċetera. Ta' min jiddiskutihom daw kumitati futuri ovvjament. Mela. Ġew. Ejna l-istess ħaġa ta' ġifieri l-Malti issa huwa legat u għandu jibqa' jkun hekk. Il-kontinwità hija importanti, wieħed irid iħares u jiftakar u jsellem lil ta' qabilna, ma jistax jinjora wkoll il-preżent u l-futur. Ġifieri il-kontinwità hija importanti ħafna anki li minn kumitat għal ieħor qed tifhem li jkollok persuna li baqgħet hemm għal ċertu żmien sakemm jindraw l-affarijiet, dak li jkun isib ruħu f'daqqa ġo kumitat. U jgħid tista' se nagħmel. Ġifieri li ħares irid jorbot katina ma ta' qablu biex ikompli għal ta' warah. Naħseb hemm jekk wieħed jimxi fuq il-passi li diġà mxew u jsaħħaħ dejjem. U jinferex iktar, kieku nixtieq nara l-ħen ma jinferex iktar. Tifhem vera li huwa speċjalizzat, imma tajjeb li wieħed hux vera, mhux biex idoq it-trombi, imma rridu nwassluh iktar naħseb ukoll. Dik importanti. Jiena minnaħa tiegħi nixtieq aktar studenti jemmnu fil-kapaċitajiet tagħhom u jikkontribwixxu għaliex għandna bżonn il-ħna ġodda. L-ħna ġodda dejjem hemm post għalihom. Jiena naħseb dik hija ħaġa li l-leħen tagħmlu spazju partikolari ħafna, spazju sabiħ. U jekk nista' forsi nżid ċaġa tal-aħħar ukoll għaliex ma nistgħux ma ngħidux kemm sabiħa l-preżenza anke tan-nisa. Ekku. L-istess fil-kumitati, imma anke tant qegħdin naraw awturi u riċerkaturi u din il-preżenza hija importantissima. Il-partiċipazzjoni tan-nisa dejjem rajta tiżdied, speċjalment fl-Aqda tal-Malti. Dejjem tiżdied. L-Akkademja dan l-aħħar. Mhux dejjem, imma dan l-aħħar ukoll, imma fil-Aqda tal-Malti bis-saħħa tal-istudenti fajliet, ġifieri kien hemm preżenza tajba ħafna. Grazzi Lian, grazzi Joe, grazzi lil kull min segwina. Ibqgħu segwu l-aġġornamenti tagħna fuq il-paġna ta' Facebook ta' Leħen il-Malti u anke tal-Aqda tal-Malti. Grazzi mill-ġdid.